Il-jum it-tajjeb. Illum l-ewwel ta' Mejju, il-festa ta' San Ġusepp Ħaddiem u l-Ġublew tal-Ħaddiema. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokkjali ta' San Ġusepp Ħaddiem ġewwa Birkirkara. L-ewwel ta' Mejju ilu żmien twil assoċjat max-xogħol u l-ħaddiema, iżda fl-1955 il-Papa Piju Tnax ta' laqta Kattolika lil dan il-jum u għamel lil San Ġusepp patrun tal-ħaddiema. Din il-festa tenfasizza li x-xogħol għandu jgħin lid-dinjità tal-bniedem, il-bżonn tad-drittijiet tal-bniedem fuq il-post tax-xogħol u l-ekonomija għandha sservi lill-bniedem, mhux il-kontra. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi flimkien mal-Kappillan Dun Charlon Muscat u membri tal-kleru tal-parroċċa bis-sehem ta' membri mill-Moviment Żgħażagħ Ħaddiema Nsara. Il-parroċċa tagħna hi tassew ix-xurtjata li għandha bħala patrun tagħha lil San Ġusepp Ħaddiem, protettur tal-ħaddiema u tax-xogħol. Illum qed niċċelebraw ukoll il-Ġublew tal-Ħaddiema. F'pajjiżna bħal f'ħafna pajjiżi oħra għandna il-Moviment tal-Ħaddiema Nsara li ilu għal dawn l-aħħar 80 sena jaħdem b'risq il-ħaddiema Maltin. Għal din l-okkażjoni l-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joe Galjakurmi aċċetta li jiġi jmexxi din il-quddiesa solenni fl-okkażjoni tal-festa ta' San Ġusepp Ħaddiem. Il-vara sabiħa ta' San Ġusepp illum toħroġ mill-Knisja u tgħaddi mit-toroq tal-komunità parrokjali tagħna. Nitolbu lil dan il-kbir qaddis biex ibierek il-familji tagħna, il-morda u l-anzjani, liż-żgħażagħ, lil dawk batuti u jinħtieġu l-għajnuna u anke lil barranin li jgħixu fil-parroċċa tagħna. Jalla l-purċissjoni li aħna nagħmlu biex nagħtu ġieħ lil San Ġusepp tkun ukoll il-pellegrinaġġ tagħna fis-sena tal-Ġublew tat-Tama biex verament kif xtaq il-mibki Papa Franġisku din is-sena aħna wkoll inkunu pellegrini tat-Tama. Nitolbu lil Alla biex permezz tal-missier putattiv ta' Ibnu Ġesu isawwab xita ta' grazzi fuq din il-komunità parrokjali biex tibqa' komunità maquda li tgħader, tħobb u tgħin lil dawk il-membri tagħna li huma vulnerabbli u l-aktar fil-bżonn. Inqumu bil-wieqfa. Giuseppe
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Firħu llum fil-festa ta' San Giuseppe Ħaddiem, il-festa tajba il-parroċċani kollha ta' din il-parroċċa. Insellem il-daw kollha li qegħdin isegwuna televiżjoni jew midja soċjali. Nistedinkom biex il-koll illum nirringrazzjaw l-Alla fil-festa ta' dan il-qaddis hekk għażiż għalina u naraw ukoll dak li jgħidilna llum għall-ħajja tagħna speċjalment għax-xogħol, għall-ħidma tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nista' l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emil u billi ħallejt mirjiedi. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob bil-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna drobietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti rid li l-bniedem bix-xogħol u l-ħidma tiegħu ikompli l-opra tiegħek tal-ħolqien. Imlina bl-Ispirtu Nisrani ħalli fuq l-eżempju ta' San Giuseppe nifhmu li bil-ħidma tagħna inġibu l-qudiem lil nfusna u lill-oħrajn u hekk ngħinu fil-bini ta' dinja aħjar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
mill-ktieb tal-Ġenesi. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejja li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu. Fuq xbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalqu. U berikom Alla u qalilhom, nislu u kattru u mlew l-art u aħkmu fuqha. U saltnu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tjur tal-ajru u fuq il-ħlejja kollha li jitkaxkru mal-art. U Alla qal, ara, tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq l-art kollha u s-siġar kollha li jagħmlu l-frod biż-żerrija. Dan kollu tajtulkom biex tieklu minnu. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr tal-ajru u l-ħlejja kollha li jitkaxkru mal-art u li fihom nifs il-ħajja lilhom tajthom il-ħaxix aħdar kollu biex jieklu minnu. U hekk sar. U Alla ħares lejn kull ma għamel u ra li kollox kien sewwa ħafna. U dalam u sabaħ is-sitt jum. U tlestew is-sema u l-art bit-tiżjin tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm il-biċċa xogħol li għamel u waqaf bil-ħidma tiegħu. U Alla bierek is-seba' jum u qazzu għax fih waqaf mix-xogħol kollu li kien għamel meta ħalaq kollox. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajl l-Alla. Wetta xogħli idejna mulej. Qabel ma twildu l-muntanji, qabel ma tnislu l-art u d-dinja, minn dejjem int, o Alla. Wetta xogħol idejna mulej. Int treġġa l-bniedem lejn it-trab u tgħid, erġgħu lura u liet il-bniedem. 1000 sena huma f'għajnejk bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Wetta xogħol idejna mulej. Għallimna noddu jiem ħajjitna biex hekk nimxu b'moħħ ħaqli. Dur lejna mulej, kemm se ddum, ħenn għal qaddejja tiegħek. Wetta xogħol idejna mulej. Imliena malajr bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew tul jemna kollha. Ħajjidher emilek quddiem il-qaddejja tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem uliedhom. Wetta xogħol idejna mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Kolissin. Ħuti, fuq kollox ilbsu l-imħabba li hija l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli s-slim ta' Kristu isaltan fi qlubkom, dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħajr lill-Alla, kull ma tagħmlu jew tajdu għamlu kollox f'isem il-Mulej Ġesu. U roddu ħajr lill-Alla missier permezz tiegħu. Kull ma tagħmlu għamluh minn qalbkom, palli kieku lill-Mulej u mhux lill-bnedmin. Għax tafu li qed tieħdu l-ħlas li ħejja likom il-Mulej bħala wirt. Għaqdu lil Kristu Sidna. Il-kelma tal-Mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Imbirek il-Mulej minn jum għal jum, jieħu ħsiebna Alla tal-ħelsien tagħna. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'pajjiżu u daħal jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom. Tant ġibhom li bdew jgħidu: Imnejn kisbu dan il-erf u dawn l-ġubijiet? Dan mhuwiex bejn il-mastru daxxa, ommu mhix dik li jisimha Marija, uħutu Ġakbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda, uħutu l-bniet mhux kollha fostna qegħdin. Mela imnejn kisbu dan kollu u tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux pajjiżu u f'daru stess. M'għamilx ħafna mirakli hemmhekk minħabba fin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Din hi l-kelma tal-Mulej. Ħanħarsu ftit lejn l-istatwa sabiħa ta' San Giuseppe Ħaddiem ta' din il-parroċċa tisin ta' Envin Cremona. U naraw hemmhekk il-Giuseppi ma' Ġesu bit waħda iżhom tavla u bit oħra fuq l-ispalla ta' Ġesu. Fil-festa li qed niċċelebraw illum din iġbija li taqgħod flimkien ix-xogħol u l-familja ta' Nażaret diġà tagħtina messaġġ sabiħ għall-ġublew tal-ħaddiema. Giuseppi bidu iżomm it-tavla jurina il-mastru daxxa li jaqla lejxin bix-xogħol ta' jdejh. Ix-xogħol kien għalih mezz biex jgħajjax il-familja, imma kien ukoll mezz kif jiżviluppa lilu nnifsu, iħaddem il-kapaċitajiet u t-talenti tiegħu u jagħmel dan prinċipalment b'servizz lejn l-oħrajn. Giuseppi jaraf li x-xogħol huwa aktar minn mezz biex ngħixu u għasem fil-ħolqien ta' Alla. Frajna fil-ktieb tal-Ġenesi llum li juża l-kelma xogħol propju għall-ħidma ta' Alla u joħloq. Mill-bidu nett Alla qal lill-bniedem biex jaħdem u juħsib l-art. Ix-xogħol jagħmilna wkoll sieħba ma' Alla li joħloq. Giuseppi jgħallimna li l-qdusija mhix ristretta l-postijiet fejn inġabru biex inqimu lil Alla, kif għandna nagħmlu ninġabru flimkien, imma wkoll qiegħda fil-workshop, fil-fabbrika, fl-uffiċċju, fil-għalqa, fil-kċina. Jurina li kull post tax-xogħol jista' jsir spazju sagru meta l-ħidma ssir bl-imħabba kif smajna lil San Pawl ifisser fl-ità tiegħu il-Kolossin u b'onestà. L-araq ta' ġbina mhuwiex mitluf huwa mbierek għax jiġi mogħti bl-imħabba. Meta nħarsu lejn Giuseppi u jfakkarna li x-xogħol mhuwiex kastik imma sejħa, m'għandux ikun kastik, m'għandu jkun il-mezz kif naħdmu flimkien ma' Alla biex nibnu d-dinja aħjar. Kull forma ta' ħidma għandha tissarraf f'ġid għas-soċjetà. Il-vara turina lil Giuseppi bidu fuq l-ispalla ta' Ġesu u koll Ġesu bil-martell fidu. Giuseppi jaraf jaqqat ix-xogħol tiegħu mar-responsabbiltajiet tiegħu fil-familja ta' Nażaret ma' Marija u Ġesu. Fil-ħanut ta' Giuseppi Ġesu tgħallem is-sena tal-jiem ukoll. Imma fl-istess waqt tgħallem ukoll il-valuri tas-servizz, tar-responsabilità u tal-perseveranza. Meta kien meħtieġ Giuseppi fittex li jipproteġi lill-familja. Ukoll meta kellu jħalli l-ħanut tax-xogħol biex jaħrab bħala refuġjat lejn l-Eġittu minħabba s-sitwazzjoni politika ta' żmien. Għalih
Il-ġid tal-familja kien ta' priorità u li jsalva l-ħajja ta' dawk li jgħixu miegħu tiġi l-ewwel. Fil-fatt nixtieqkom tinnotaw kif għal Giuseppi dejjem hemm il-protezzjoni tal-ħajja ta' Ġesu u ta' Marija. Giuseppi fakkarna li kull xogħol onest għandu l-valur u d-dinjità tiegħu. Jekk hux fuq sit ta' kostruzzjoni, fl-isptar, fl-għelieqi, fl-iskola, fl-uffiċċju u d-dar. Din id-dinjità ġejja mill-fatt li dak li jagħmlu u l-bniedem maħluq skont ix-xbija ta' Alla. Għalhekk kemm jekk Maltin, kemm jekk huma mill-Indja, jew minn Nepal, jew mill-Filippini, huma minn fejn huma l-ħaddiema għandu jkollhom id-drittijiet tagħhom fundamentali rispettati. Fi żmienna għandna nitkellmu fuq kif insaħħu dawn id-drittijiet u naraw li jkunu rispettati, mhux kif innaqsuhom. Giuseppi fakkarna li kull ħaddiem u ħaddiema għandhom jkollhom id-dritt għal paga ġusta, ambjent tax-xogħol sigur, dritt li jissieħbu fi trade union u jagħmlu dan volontarjament, mhux għax imġelin, il-ħin għal mistrieħ u rikonoxximent tad-dinjità bħala persuna. Il-Papa Franġisku jsejħilna biex nisimgħu l-għajta jew il-karba sikta tal-ħaddiema, speċjalment ta' dawk li jkunu qegħdin ibagħtu l-inġustizzji. Għalhekk il-ġublew mhuwiex biss ċelebrazzjoni, imma wkoll sejħa għal konverżjoni tal-qlub u tas-sistemi. Irridu nistaqsu fis-soċjetà tagħna llum kemm qegħdin qiegħdu l-ewwel il-ġid tal-persuna umana jimini. Kemm qed nassiguraw bil-fatti li l-postijiet tax-xogħol ikunu siguri mingħajr periklu għal ħaddiema u l-ħaddiema jkollhom u jużaw il-mezzi protettivi meħtieġa. Kemm qed nistmaw li dawk li ġejjin minn pajjiżi oħra u li llum kontinwament narawhom fit-trasport pubbliku, fl-isptarijiet, fid-djar tal-anzjani, fir-restorants, fil-ġbir tal-iskart u f'tant ħidmiet oħra. Giuseppi fakkarna li dawn huma bnedmin, bħali u bħalek. U rridu naraw li l-kundizzjonijiet tax-xogħol u tal-għajxin tagħhom verament jirrispettaw dan. Kull sistema ta' xogħol prekarju li tbaxxi l-ħaddiema li tisfruttom hi sistema imnawra. Fil-qasam tax-xogħol nafu kemm irridu naħdmu kontra l-mentalità illi l-flus jiġu l-ewwel. Il-kilba għal-flus toħloq sistema ekonomika li tjassar lill-bniedem li jsir biss għodda biex ħaddieħor jistana. Twassal ukoll għal każijiet koroħ ta' korruzzjoni, ta' frodi, ta' ħasil tal-flus. Il-ġublew tal-ħaddiema jsejħilna biex ilkoll naħdmu għal viżjoni differenti, għal ekonomija ta' solidarjetà mhux ta' esklużjoni jew ta' jasar. Llum fil-festa ta' San Giuseppe Ħaddiem nirringrazzjaw l-Alla mhux biss għad-don tax-xogħol, ma speċjalment għall-ħaddiema. Niċċelebraw il-ħaddiema li bl-isforz tagħhom ta' kuljum isostnu l-familji, jibnu il-komunitajiet u jfasslu l-futur tas-soċjetà tagħna. Nuru apprezzament li daw kollha li tul is-snin ħadmu llum qed jaħdmu għal ħarsien ta' drittijiet tal-ħaddiema. Xtieq nsemmi hawnhekk illum iż-żgħażagħ ħaddiema Nsara li qed jiċċelebraw il-100 sena mit-twaqif tagħhom mill-Kardinal Kardejn u 80 sena ta' preżenza f'Malta. U ninkoraġġihom biex ikomplu jagħtu kontribuzzjiwi ħafna b'impenn u b'servizz għal ħarsien ta' drittijiet tal-ħaddiema. Nduru llum lejn San Giuseppe Ħaddiem, nafdaw fidejh ix-xogħol tagħna u speċjalment
il-ħaddiema biex ikollhom xogħol li jħares id-dinjità tagħhom u jgħinhom jiżviluppaw il-kapaċitajiet tagħhom u jgħixu il-familji tagħhom. Nitolbuh biex dan il-ġublew tal-ħaddiema jġeddet fina l-impenn għall-ġustizzja, għall-responsabilità u għall-ħidma tagħna għall-ġid komuni biex noffru tama lis-soċjetà Maltija llum. Se nagħmlu bil-wifqa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen fala wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini Alla imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wies kont il-qodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fil-Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nissarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qamma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tiegħżiż għana nagħtu ġieħ illum minn San Giuseppe il-missier ta' Ġesu magħżul minn Alla u protettur tal-ħaddiema ejjew infaħħru l-mulej għad-don ta' qdusija li beżejjen lil dan il-qaddis u lil martu Marija waqt li nitolbu biex il-ġenituri Maltin u l-familji tagħhom jgħixu maqudin fl-imħabba għalenija fil-qlieħ xieraq tal-għixin tagħhom. Missier Qaddis, bierek il-ħidma tal-Knisja, tal-Isqof u tas-saċerdoti tagħna sabiex għalli ġej ikomplu jdawluna bit-tagħlim u jaqsmu magħna il-ferħ u tħassib tal-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Missier, ħalliq ta' kollox, fil-ħsieb tal-provvidenza tiegħek afdajt l-emil kollu tiegħek f'idejna biex inkomplu mmexxuh il-qudiem. Saħħaħna fir-rieda tajba u fil-fidi biex l-għaraq ta' ġbienna u l-ħidma ta' jdejna ikomplu jfaħħru l-kobor tiegħek u l-imħabba tiegħek lejn il-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier Twajjeb, inti ħlaqt kollox f'ordni sabiħ. Imla il-qalb tal-mexxejja ta' pajjiżna u tal-pajjiżi kollha tad-dinja u qalb kull min iħaddem bl-imħabba tiegħek. Ħalli fuq ix-xogħol u fil-ħajja naħdmu id fit mal-pjan tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, bil-bnedmin li wettqu r-rieda tiegħek u rejtna il-valur ta' tbatija. Għatina li fuq l-eżempju ta' San Giuseppe inkunu dejjem lesti għas-sagrifiċċju li l-ħajja nisranija titlob minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier tagħna il-koll.
Żomm fit-tannieqa ta' mħabbtek lilna ħaddiema Maltin, lill-familja ta' ħutna li ħallew ħajjithom fuq ix-xogħol, lill-familji li jinsabu f'xi diffikultà u lill-istess mexxejja u membri tal-familja kbira tagħna u seddaq l-għaqda bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla inti rid tallimna bil-ħidma ta' ibnek Ġesu bl-eżempji ta' Marija u Ġuseppi. Ejna l-koll nagħtu semna sabiex ix-xogħol ikun għalina mezz ta' għixin xieraq u ta' qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej dan il-ħobs u dan l-inbit frott tal-artu xogħol il-bniedem fil-festa ta' San Ġusepp Ħaddiem. Inti se tibdilhom fil-ġisem u d-dem ta' ibnek u tagħtihomna bħala ekel li jorbotna miegħek u jaqgħadna flimkien. Għameli aħna nissaħħu aktar f'din il-għaqda bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr fil-festa ta' San Ġusepp Ħaddiem. Ir-raġel ġust li inti għażilt bħala r-raġel tal-Verġni Alla, il-qaddej fidilu għaqli li int qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares il-libnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk aħna li għandna sejħa tixbaħ il-tiegħu li naqdu mal-ħolqien kollu biex irodulek ħajr u ferħ kbir inkantawlek.
Qaddis tas-sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mitluħ ix-xemsa nżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tifkira tal-passjoni li bija bnek f'dina u tal-qawmin u t-glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħajn offrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nitlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex ikunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek mal-Verġni Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. L-isqof tagħna Charles, l-isqof Joseph Etienne, l-isfid u l-ministri kollha tiegħek u l-ġema kollha li inti kseb talik. Għader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħelna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll tnaslu biex il-koll flimkien nitaxxu għal dejjem bis-seb tiegħek. Hemm inti xotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif inti fik innifsek. Hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema ta' fl-art, ħobsna ta' kuljum matina llum.
اغفرنا توبتنا بحال نغفر من هاتي علينا ولا تحنيش في التجريب إذا أهلسنا بالدني اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني أعطينا في التيبة وحنين نعطيك الباچي في زميننا باش نكونوا خلسة دايم من الذنوب ومحارسة من كل انكويت احنا ونستنوا ونتماو لينو الميجيا تالسلفاتور تاعنا جيسو كريستو مولي جيسو كريستو اللي يات الأبوستل تياك نحللكم السلام نعطيكم السلام تياي لا تحرس لين ذنوباتنا إذا حارس لين الفيدة الكنيسة تياك أعطيها السلام والعقدة اللي ينترد فيها انت تعيشوا السلطان على دايم تدايم الباچي تالمولاي تكون دايم معكم ناتو الباچي للشوشين دانو الحروف تاعلا دانو اللي ينحي تروبيت تاع الدنيا هن ينداوك اللي هما مستيدنا اللكرة تاع الحروف
Nejdu flimkien it-talba tal-ġublew illi kiteb il-Papa Franġisku. Missierna li inti fis-smawiet għamel il-fidi li tajtna b'don f'Ġesu Kristu ibnek uħuna u l-fjamma tal-imħabba imsawba fi qlubna mill-Ispirtu Santu jgħanlu fina it-tama ħinja fil-miġja ta' saltnatek. Ħalli l-grazzja tiegħek tibdilna fi bdiewa ħawtiela taż-żerrija tal-Vanġelu li tella l-aġna tal-umanità u tal-ħolqien kollu fl-istennija fiduċjuża ta' smawiet ġodda u ġdida. Meta meluba s-setat tal-ħażen feċċa l-dejjem il-glorja tiegħek. Ħadħeġġeġ il-grazzja tal-ġublew mill-ġdid fina, pellegrini tat-tama, ix-xenqa għal-ġid tas-sema u xxerret fuq id-dinja kollha il-ferħ u l-paċi tal-feddej tagħna. Lilek Alla mbierek għal dejjem kull ġieħ u glorja f'kull żmien. Amen. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Giuseppe nożżu l-imħabba li jinturi magħna u ngħixu dejjem fil-għena ta' paċi bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa fil-Knisja Parrokjali ta' San Giuseppe Ħaddiem f'Birkirkara fil-festa ta' San Giuseppe Ħaddiem u l-Ġublew tal-ħaddiema. Fi kliem l-Ażiż Papa Franġisku, ejjew nitolbu l-ħaddiema kollha ħalli ħadd ma jkun imċaħħad mix-xogħol u biex il-ħaddiema kollha jitħallsu paga xierqa, jgawdu mid-dinjità tax-xogħol u jifhmu u japprezzaw iż-sbuħija tal-mistrieħ. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.